żmien il-miliet, żmien il-paċi, żmien il-festi, żmien l-ikel, żmien it-tfal, żmien il-quddies, il-knisja, ir-regali. Imma aħna llum qegħdin fil-politika u allura rridu naraw ftit il-firxa qusa tal-miliet xi jfisser għal kulħadd. U meta tibda tisma', tibda titkellem, tibda tara, tibda tifhem iktar minn qatt qabel li żmien il-miliet huwa wkoll il-perjodu fis-sena illi għal uħud jew forsi għal ħafna mhux żmien ta' ferħ. Hemm ħafna illi żmien il-miliet ifakkarhom illi huma ma jistgħux, illi huma m'għandhomx biex. Hemm ħafna li żmien il-miliet ifakkarhom f'dawk li tilfu, f'dawk li batew, f'dak illi ma jistgħux ikomplu ma' oħrajn. Il-faqar soċjali, dawk illi anke fil-miliet m'għandhomx fejn imorru, m'għandhomx ma' min jaqsmu din il-festa sabiħa, m'għandhomx x'jieklu, m'għandhomx x'ixorbu, aħseb wara x'jixtru bħala regali. U allura l-obbligu tagħna f'dan il-perjodu tas-sena iktar minn qatt qabel huwa illi mhux biss nifirħu ma' tagħna, nifirħu mal-familji, nifirħu u nwasslu l-messaġġ ta' paċi u ferħ, imma naħsbu f'dawk l-iktar vulnerabbli. Naħsbu f'dawk inqas ix-xurtjati, f'dawk l-iktar fil-bżonn. Il-miliet it-tajjeb lil kulħadd mill-kbir saż-żgħir, mill-fqir sas-senjur, minn dawk li għandhom u iktar dawk li m'għandhom xejn. Ħaġa waħda nixtieq nżid illi nixtieq illi aħna matul is-sena kollha mhux biss f'żmien il-miliet niftakru dejjem f'dak li huwa dajjef. In-nies li m'għandhom il-ħadd, in-nies li batu b'mart mentali, in-nisa li huma msawtin, it-tfal li huma abbużati, it-tfal li huma minsijin, irridu naraw u niftakru l-istrina mhux ħatejn daw in-nies. Ħadd ma jista' jgħin daw in-nies, il-miliet mhux ħajjin daw in-nies. Aħna biss nistgħu nagħmlu differenza u aħna biss nistgħu ngħinu daw in-nies billi kuljum nkunu għajnejha miftuħin u nkunu disposti u lesti illi ngħinu ħalli almenu mhux il-miliet ma tiġix darba fis-sena, il-miliet tiġi kuljum. Ejja ħanejnu n-nies u fl-istess ħin nixtieq nawgura l kulħadd il-festi tajba u sena mill-isbaħ minn qalbi.